F'Berlin numru kbir ta' delegati tkellmu dwar l-għaqda illi llum teżisti fil-Partit Soċjal-Demokratiku fil-Ġermanja u kkritikaw it-tmexxija tal-Kanċillier Angela Merkel. Helmut Schmidt li serva bħala Kanċillier tal-Ġermanja bejn l-1974 u l-1982 fetaħ il-konferenza. Wara tkellmu t-trio ta' tmexxija tal-partit, Sigmar Gabriel, Frank-Walter Steinmeier u Pierre Steinbrück. Ħadu sehem ukoll mexxejja internazzjonali bħala kandidat tal-Presidenza Franċiża François Hollande, il-Prim Ministru Norveġiż Jens Stoltenberg kif ukoll il-President Serb Boris Tadić. Huma saħħu fuq l-importanza li l-Ewropa titmexxa mill-pajjiżi kollha membri tal-Unjoni Ewropea. Iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Ideat Aron Farrugia iddeskriva l-Kungress bħala wieħed ta' suċċess. Waqt dan il-Kungress Aron Farrugia kellu numru ta' laqgħat bilaterali ma' politiċi Ġermaniżi. Iltaqgħu wkoll mal-Ambaxxatur Malti għall-Ġermanja Karl Schwireb, mal-Federazzjoni tal-Industrija Ġermaniża u ma' numru ta' kumpaniji li jaħdmu fis-settur tal-enerġija. Farrugia temm iż-żjara tiegħu fil-Ġermanja b'diskors dwar l-isfidi li l-Unjoni Ewropea għandha fil-preżent waqt kulleġġ fir-reġjun ta' Hessen.